partita live, Anna Manuel Nazare, grazie. Grazie a lei, grazie. Nishtiq lewa taj li minfej ħareġ dan isem il-partita live. Ana jillek, l-najtla dejjem kienet il-favorita tijaj. Rett noħreċ l-elezzjoni, uħreċ b'najtla tijaj nif. Imma għandek likely inti? Le, ma għandix likely, illa għask kacċatur, jew nassab. Eh, għaxan minn ħasebek, forse. Le, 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 le. Jew ambientalist, tħobb tħobb il-safar. Għanħobb il-musafar, biex kuħat għandu ġaħġa. Mxekek. Għana jillek di. Jina mandi xej kontra kacċaturi. Għana jillek fuq kacċaturi minn s-saba. Għandhom id-dritt daw ikollhom id-dirizzi tagħhom. X'irrina nagħmlu dal-pajjiż? Kulħadd jgħaddi minn fuq il-kacċaturi. Immorru fejn imorru iż-żewġ kapijiet il-kbar, irid insemmihom jien il-kacċaturi. Jiddispjaċini. Iżni l-aħta tal-kacċaturi, jien qiegħed moħħhom daw. Hemm il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi. Kuxi darba smajthom taħt it-tinet jitkellmu favur il-kacċaturi. Remawhom lill-kacċaturi. Ma allura ma kak inti għax inti qed tieħu dak il-voti kollha ta' dawk il-kacċaturi. Eh, jien mhux qed neqbeż għall-kacċaturi, għax tiftakar inti jien minn xejn bħalissa. Mhux qed nitlob il-vot tal-kacċaturi. Ma tkun. Ejwa, imma jien ħankun ħafna affarijiet. Jina ħax fuq tini distret u semmijum loħ minnaw. So. Mela, għazzabbar, bormna li jisla karkara, belgu xajra. Jina titla fil-gvern, ek il-popli tini fiduċa, miex għal-pajizi bez ikun tlajt, għal-Malta għawda xo komuna. Dike muna ma jisammija ħad, jid dispeċini ċempliti dike ma ta' komuna jien, nar il-ħad, għax għand il-miti kisseb, irritimmu l-komuna, għax titil-ħani komuna. Ura l-miti xanajdi l-om minnaw. Bira kena Sir John Zammit tal-Partit Liberali illi jishtiq li kamuna issir Ibiza fej jamlu l-partis. Xanajdi l-ek wahda, daw li kelmu kil-bira, jina ċeltu għafrit ma nabrex moħom, għax ma sannajtom bħal bajja li jom u n-nis bl-ħwejjeġ. Dik mux bitek? Jina mux bitnix, għek għalek għandu jil-terwa u għandu jil-rezenje. Għax daw mux affarijiet. Ma t-lam kien da mek għandu jil-rezenje. Skuzi nara, daw mux affarijiet. Li kunna bajja b'daw l-affarijiet, wasalna b'dis-situazzjoni fil-pajjiż. Ħan semmi iktar jien il-Prim Ministru ma semmi xejn għax fl-istudenti u power station u f'tarijiet ma jafx jiftaħħalqu. Saftant jien il-Prim Ministru kemm għandu xi semmi affarijiet. Isimgħuni ħana nsemmihom lok. Il-bejja tal-Monti xejn qiegħdin illum ħadd ma jista' jaqla lira biex bagħthom il-Fuljana. X'ta' minnhom inti? Ħana jdek, insibilhom post. Adattat, biex forsi daw jaqalaw xelira, kulħadd igerger. U għandek xi ħsieb diġà fejn? Ah, le, le. Laskem jirranġaw. Identifikaj xi post diġà? Iva naf, fejn li jirranġaw, ħanajda, kull min ikun fil-gvern, kull min ikun fil-gvern, ħedd mandu l-Partit Nazzjonalista, jew il-Partit Nazzjonalista, jew l-Alternattiva, kull min ikun fil-gvern, għall-pajjiż kollu jkun qiegħed, għall-Malta għawdex ukoll. Per eżempju, semmejt il-każ tal-Monti, ġina, assumi li hija waħda mill-proposti tiegħek, bħalma John Zammit kellu l-proposta tal-bajjiet. Nudisti, inti għandek di tal-Monti. Fejn toħodhom tal-Monti? Noħodhom. Ma fejn? Il-grawn tal-Furjana. M'hemmx post nun ta' ħadd. Il-xiżon toħodhom il-Furjana. L-arena tal-Indipendenza. Eh, ah, le daw. M'għandhomx daw. Min ma tantx ikun hemm nies, kull min jeżel il-Furjana, kien jiġri jgħu ta' ħadd ukoll. Għax jaqla xi raxxiet ukoll dan. U kemm għandi xi ngħidlek u ma tafx. Bil-korruzzjoni, x'irid jgħid tal-korruzzjoni il-Prim Ministru li qed jaqbad dabla ruqu x'niexel. Meta l-korruzzjoni għamlu huma stess il-kabinett tiegħu ħadu l-500 minn wara dar kulħadd, jgħid mhux korruzzjoni, għandi toħu pass il-ġustizzja. Jew nitkellmu fuq xejn, jew inkella l-aħħar ekod u taħ xejn il-poplu, għal dik korruzzjoni, inti speċini nġi hawnhekk jien, tal-bikidu l-pajjiż, il-vera kell-istazzjoni ieħor jien fuq programm ieħor li supposta jew li live, ma kontx nof. Għax hekk qalli fil-għodu ħadd jgħulek live, u mbagħad imorru fuq xandej tan-net tal-television. Eċiċ bid l-fin u għalli Malta kolla taf u għawdex u ħat ma kien jabni mxħat juli dirett l-fin. Fejda, fej għamlu l-fin? Fuq għannet. Fuq għannet television. Mux fuq l-istazzjoni. Fajis għannet net. Għannet ċentru bħal dak, ċebuħta l-Mickey Mouse jitkubenni jitaw. Mela, iktar proposti tijak? Għandi ħafna proposti jien. Iva, semmiju. Nizzaza. Għalek ġej, taw, għalek nizzaza li mux qed jaħdmu. Nizzaza. Għalek ma nġa ħadmu. Ċajt il-Prim Ministru ħaddem 20,000 u najdla kif ħaddemhom l-20,000 fuq il-Prim Ministru u nistiednu minnaw nintaqa' miegħu. Inti taf illi skont l-istatistika tal-Unjoni Ewropea Malta għandha l-inqas rata ta' qgħad fost iż-żgħażagħ. Mela ħa ngħidlek fejn qgħad tal-Unjoni Ewropea.
taf li jinti Malta, pan maħreċtijin, għaw erba, t-nej laboristi, u t-nej nazjonalisti, għax tajtiri biex jimuġibilek dej. Tuf liħanna jinnas t-ġir votem fu kull men Moltaldo, u Joseph Kushkiri, xie difiri, għallu s-ġir tem fu vojta. Ma dina, dina xandu xaqsa mal? Ne, għandu xaqsa mal għandu xaqsa mal. Ne, mux fuq il-qat ma nitkellmu? Xini? Mux fuq il-qat? Iwa, xie t-semmet l-Unjoni Ewropea, u xie d-insef l-Europa? Le, ma nisa, palissa l-Europa, ma fkaxa vojtem, għax nej minnis kol mem. Minut. Għaw għaj għan, għan ibqaw sarib dur pajiz, minut, għan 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 minut, għax għan niprofa, nżom il-ċis mumjak. Bela, inti għatli, illi se t-solvi l-problema tal-għat fost iż-żaza. Għan sabbira. Issa, jina għatlek illi mil-problemi kolla l-għanna, u għanna ħafna problemi f'dan pajiz, il-qat fost iż-żaza miex waħda mill-ikbar u għalhekk semmejtlek l-Unjoni Ewropea għax semmejtlek l-istatistika mhux is-siġġijiet tal-Unjoni Ewropea. Issa, spjegali l-proposta tiegħek biex jispiċċa l-qat fost iż-żaza. Mela ħanajdlek jien. Għax inti taż-żaża ħivvotaw. Ħanajdlek jien għax tajt nirrisposta tajba ħafna dul pajjiż tal-bika, tal-biki dul pajjiż batli fuq iż-żaza biex naqsu x-xogħol, daw li jirreġistraw jieħdu mett euro fil-ġimgħa. Għax mantu għom xmir joħra flok nħorġu miljon, nħorġu ġiġ miljoni, unħadmu għom ximkien daw. Għax il-tom miljon. Iva, skużina, għax għom minni il-reġistra ta' minn senta ila ħanisni, u daw kumma għet jajdu, kumma ti reġistra ila kil. Jina ħanaj, da kina ħreċ reġistra, tu jina reġistra. Mela, għet setni fem il-proposta tijak, proposta tijak, ma nibqawx intu għom il-flus u għat li bqaw edha. Pala għajnuna, pero ntu għu ftit iktar, ntu għu xaġa xjam. Imma mish mur fjem xaħam sawu xin jura to, għadda ma kus il-loħi. Ntu għu xaħġa iktar, pero basta jahdmu. Ma għalix, iva le. Mish iktar kun għu meġ fil-pajiz. Għawajja, jgħu nkell, iġjad li kiprim ministru, għan sabmi kolla xie xinna għaddej minn fuqom kolla, għalla volja għaddej 165 bejn tom kolla tlita li juma, u jgħat wahdi, jintu fin jgħajni li li il-bambi bez, għaxi t-illaħan jitkellem l-poplu, u għalla ħas ma jkunu xie għab għali ta' ħanajdlek, ħanajdlek għalla ħas ma jkunu xie għab għali li jiftaħħal għu l-poplu, għax ma jgħidu l-uxe, jgħu nkelle Joseph Muscat li t-jgħamil power station f-sena u nof, najdu li jgħamma tamni f-sena u nof, għalli l-ħas kelle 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 ranġa, it-triq ta' borna, illa t-lisnin u nof, il-porċissjoni wasta tal-ġumma l-bira, ħat uħroċ fuq l-imħarbat. ċiri di me jajdu l-bomnisi, il-karkara, il-ċultil tal-knisja, il-daħta laqsana, minn fejħa joħroċ San Giuseppe tal-karkara, għaxin għandu, għalele, mun għajdom daw l-affarijiet, iju għandu għin. U proposti għal-bandistijan. Tal-bizadu l-pajiz, kull-ħajt jgħamil li jrid. Għajd li ftit, xtib ta' poċċu li xrek t-iġbet sissa? Għan għajd lak wahda, jina għandi mass meeting, nar s-sebt li ġej. Għandi mass meeting li għat marajtu fil-pajiz. Jina għan għajd lak wahda, għan għajd lak fejħaj kun. Jina kan tal-għalek n-nominaw, un bat n-komplu fejħallajna. Għara kif għan għabda għanam bil-notu jgħajjen. Għara xaw għoddimi, għara xaw għarajja, ħarsu naqra li ta' għarajja. Mux ħanif muħsew. Għandek il-kamera għammek. Jek titkantax, kantax. Ok, għan kantax. L-nis, mux li. Xej, xej, mux li x-nibżam il-kamera jek. Jek t-ixtiet un bil-wifqa, xossok li bil-wifqa. Għan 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 Talajt la, għal-mas meeting ta' dal-sena, ħati tal-muħu kan taħmi għaj, għara, għara xaw għoddimi, għara xaw għaraja, ħarsu naqra l-ta' għaraja, lajt la titla l-fu, tħaras la jkulħat, tiftaħajnija ta' għara l-Malta u l-Kamuna u l-Lawda, ġewa ħazzabbar, għajja għal-mas meeting fi 16 ta' xar, ġewa ħazzabbar, ħax, ġewa ħazzabbar, id-dra, Is-santwarju ħaż-żabbar. Jistu tiġu għax ħajkunna festa kbira ħaż-żabbar, jiddispjaċini għalikom jien waħdi għajnuni popolazzjoni ta' pajjiżna għax jien waħdi l-bambi bess li tjajni biex nitkellem dul pajjiż. Proset. Fejn taħseb illi ħajsir dan ħaż-żabbar? Għażilxi triq partikolari? Triq is-santwarju, u din il-kisja l-isfel, u naħseb mhux l-isfel, u din il-kisja ħajkun tu mass meeting kien. Jina ħankun ħazzabbar u n-nis bil-wifqa ħajkun l-fgura ħanajdlek għax ħajkun li fuq 250,000 ruħ għoddim il-partit tal-għajla. Għax ħajkun dan nis kolla. ħanajdlek għax lajta t-iġbet il-kulħat. Tuf kem ġejn minn għawdex bezzent. Mux bitċajt ta' għetnajdlek 55 private. Minn għawdex? 55 private ġejn. Minn għawdex. Li arranġamenti mal gozo ċenil, għamilt. Ma ħanajdlek dek għaffuri toħħom, issa dak għaffuri tal-ven. 55 private. Ma ħanajdlek għada, emmi l-kiwiet. Jistenna għal-ħenijiet u jaslu, jina ħazzabbar flaxħata fil-ħu. Tabbal-ħin tal-mit. Iju ħana jillak, għatlek 55 private minna għodex bez, jimix għot nibżanajt l-ikbar miti ta' ħegħna ħazzabbar. Min Malta bez, 400 private ġeji min Malta ta' kollum kien. Għax il-korruzzi tal-linja ma saħbu daw. Għax edin bin-naqsin, xkun ħati ċempilli, hemm xi private u jinnibatom
il-naturaw dax, n-ingrazzu l-naturaw dax, dax kemmi xobbu l-naturaw dax, għale, n-nferħilom minnaw, ejja, u btalajk l-anisa l-naturaw dax, għal mass meeting ta' għazzabbar. Ovvjament biex t-organizza attività kbira bħal din, naħseb kellek titkellem għal-pulizija. Għandek xi proposti għal-pulizija? Mela, m'għandix proposti għal-pulizija. Mela, m'għandix proposti għal-pulizija, għale. Kif m'għandix proposti għal-pulizija? Jaħdmu daqsu kħin u biex jitħarsu, jgħu jtilhom time off. Għandhom qed jagħmlu l-overtime, ma l-ewwel check iridu jitħarsu bħal ma jitħallas ħadd ieħor biex noqogħdu nistennaw snin jagħdu. U għandek xi proposti fuq l-ekonomija biex għax biex tagħmel daw l-affarijiet kollha li tipproponi inti, trid il-flus ovvjament. Kif ħadd kabbar l-ekonomija tal-pajjiż? Ħana ngħidlek kif inkabbar l-ekonomija. Ħana ngħidlek bil-power station. Kull ma jitlaq fen ġdid dal-pajjiż irid jagħmel xi oġġett ġdid. Irid jagħmel power station. Joseph Muscat, di man, nix għalfejn għamlu power station dal-pajjiż, aħjen narranġaw l-ħsara li jem, bittu l-bini dejjem mitfi, nofs il-pajjiż kull ma u mitfi, dal-festi tal-minit kienaw bitċit mill-pajjiż mitfi, għallina minn għodrom għaw, jinn nifinta power station, u nishtiq namban power station, nix nisem minn bambi dejje, u nifinta power station dal-pajjiż. Ma tajla biex ma jamilix, Joseph Muscat, ma tamela jinti għallu. Imma jinn namile, Għala ma namilix. Għala jamila ġuż għal miskat. Għala kif namilix. Illum tħaddem bniedem batri iġibu jimxie għun xajmut ma tħaddemx power station blil ma bahar. Għaw daqdaw mirakli fil-dinja jitlaw ġal għamaru jinżlu. U għandek il-proġett l-esta li għadi? Għale. Għandek il-proġett l-esta li l-mabahar? Għana, jidak jina għetnaj, l-għak jinżel il-mulej fuq xin għamlu xie miraklu, biex għana mela bil-fors? Miraklu. Eh, u għana il-programm elettorali għandek il-mirakli. Iju, għana jidlek di, jidlek kellu nkun fil-gvern, biex għal-gvern tanaħaw jew toħra, jien il-gvern imexxieħjien, għajdi kif ħadd mexxieħ il-gvernien, akkidu ras imbras. Sentej unof madaw, u sentej unof madaw, immer gvenni meċċaħjien, l-għalkom zemma jmessiħ, u laqqa Joseph Muscat, għax li għedin jgħadu l-poplu, kullu gideb fuq il-televizjon u taħt il-tenet. Ħabba li semmejt il-mirakli, għakellek xie kuntatti mal-Vatikan u koll dwardan? Ħabba li jistalpa, semmejt il-mirakli, importanti jettajt li bil-mirakli ta' mel-Power Station. Kellek xie diskussjonijiet mal-Vatikan, għax issa anki l-Papa ħajrizenja, l-għalura. Ħabba t-eżat mal-istess periodu. Papa jirrizenja, da. Għal forsi għaj. Għal għaxħat għabat l-ek ma' l-istess periodu. Ma' ġarra ġarra. Għan għaj l-ek ma' dartak forsi ċida għax għandu zmin forsi għaj. Jina ħana kanna prim ministru kem kellu jirrezenja. Snaħħadej, għatu jirrezenja u taħta ħalej dej. Kem kanna prim ministru. Jinti live taqjat. Iwa, naħt ma' ġarra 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 minn television et najd l-ek bil ejat live. Għanzi ejat live n-nin ingrazzja li l-ek u l-xandir kollu. Għalek, daw għaffarijiet li kuna live. Mux noqgħodu nirrokol ġew għandhom f'ġomma rejħ nisma ġara, ħana jidlek tal-Prim Ministru kemm għandu jitlob skużi lil poplu u għandu jirreżenja, għandu jmur għand il-President dal-għodu jirreżenja, mhux hu beż u kum qed jagħmel l-sura tal-pajjiż. Ħana jidlek għal xiex, ħana jidlek għal xiex ħabib għax familja ma jkollix biex tħallas id-daw imur jaqtal id-daw u mbagħad il-klandestini jgħixu minn fuq darna. Xipa, xtux pajjiż jew ansemilek oħra ta' ma taqtalix. Inti dejn u il-klandestini? Le, ma jdejqu nix, imma għandhom dret jaħdmu u ħalsu l-bolla u jagħmlu tip ta' xogħol. Sħed ma jdejni pajjiżi, mhux qed ngħidlek kun dak l-klandestini bħal ma kien hawn ċeltu nies joqogħdu jgħidu nifgħuhom il-beħel noqtluhom le jgħidlek ma naqbelx neħin. U ngħidlek waħda. Ħajkolok tagħlaq żarin għax tiċċana. Mela ħanajdlek l-aħħar waħda. Mela ħanajdlek waħda l-aħħar waħda kulli nagħlaq. Mela l-Prim Ministru għandu ħafna affarijiet. Irid jaħfel dak in-nies li bagħat il-ħebs fuq il-vat, irid jaħfel ħafna affarijiet il-Prim Ministru u ngħidlu wissa minnhaw għandu mmur għand il-President u jirreżenja għax li qed jgħid kollu gideb. Ħana laq bil-mistoqsija, jiena l-partit tal-għajtla, il-vot ara fejn ħadd tagħmluh fit-9 ta' Marzu, iftħu wdnejkom, iftħu għajnejkom, araw lili tal-għajtla imexxejkom dan il-pajjiż, għax ma jkunx tal-għajtla dan il-pajjiż fit-9 ta' Marzu, jgħaddi kulħadd minn fuqhom, jgħaddi baħal kbir, għax qed iwgħadu ħafna affarijiet lil poplu daw ara ma tmurux temnuhom. U nixtieq li l-Prim Ministru jistedinni jien u li Simon Busuttil ċempiltu l-bira għadu ma ċempillejx. Nixtieqhom nintaqa' ma daw in-nies huma l-Oppożizzjoni huma tal-alternattiva. Għala m'għandix nitkellem jien. Grazzi, grazzi għal il-Malta, l-Lawdex u l-Kamuna. Grazie, Hafna.